Tkompli tiżdied il-pressjoni fuq il-Prim Ministru Robert Abela u l-qbija tal-Kabinett. Il-Ministru Silvio Xkembri huwa fost dawk li qed jidher skomdu bl-aħħar skandlu tal-Gvern. Dan kif NetNews staqsa dwar dan l-iskandlu li ġab unikament bideħ il-Ministru Clayton Bartolo meta qiegħed lil dik li llum hija l-mara tiegħu Amanda Muscat bħala konsulenta fil-Ministeru tiegħu paga ta' 62,000 euro. Għar minn hekk f'konfoffa mal-Ministru Clint Camilleri ċaqalqet għall-Ministeru għal-Għawdex paga ta' 70,000 euro fis-sena dan kollu waqt li skont rapport maħruġ mill-Kummissarju għall-Standards kienet għada qed tagħmel xogħol ta' assistenta personali mal-Ministru tat-Turiżmu ċoe Bartolo. Dan l-istazzjon staqsa lil Xkembri illi 4 snin ilu kien jaqsam Ministeru ma' Clayton Bartolo dwar jekk hux ekonomikament taqli illi tagħti promotion u żieda fil-paga lil xi ħadd li ma jkunx qed jagħmel xogħol mistenni minnu biex Xkembri mhux talli ma joħroġ xogħol għal sieħbu tal-ħarab billi jwieġeb. Ma taħsibx li għandhom jittieħdu passi però Ministru bħalma ġara pereżempju flex Ministru Ġustin Caruana għal-mod tal-kelma, apoloġija taħseb li biżejjed. Għaranti il-partiti politiċi jistaw jazlu fuq xiex jitkellmu sewa. Il-Partit Nazzjonalista nifhem li l-unika interess tiegħu huwa fuq il-Partit Nazzjonalista qed nistaqsik, Ministru qed nistaqsik fuq xi ħaġa serjissima. Inti tistaqsi u jien nirrispondi. Naħseb għandi dritt inwiġbek lek kif irrid jiena. Jekk qed nistaqsik fuq ħaġa qed tweġibni fuq oħra, qed nistaqsik qed tidher skomdu tweġibni fuqha. Għaxxejn transkomdu, jien qed qudiemek. Qed ngħidlek inti għandek dritt tistaqsi, jien għandi dritt inwiġbek kif irrid. Naħseb demokrazija jekk taħdem le. Ma tix tgħidli li xi inwiġeb jiena wkoll. Naqblu, ma tidher ma tixbira fuq din. Jien qed ngħidlek issa dak naraħ jiena. U fost attakki partiġani kostanti wieħed wara l-ieħor, il-Ministru Silvio Xkembri f'ammissjoni tiegħu stess għażel li jaħrab milli jirrispondi dwar dan l-iskandlu l-aħħar wieħed fost litanija ta' skandli taħt Gvern tal-Labor. Kif iż-żgħażagħ nkomplu ntuhom l-opportunitajiet biex il-ħajja tagħhom titjib fil-kwalità. Ġifieri inti komdu b'dawn l-affarijiet. Mistoqsijiet oħra? Mistoqsi b'insistenza minn se jkun qed jerfa' responsabbiltà għal dan in-nuqqas enormi minn flus il-poplu għal darb'oħra il-Ministru oġbu illi ma jagħtix każ il-karba tan-nies. Ħadd mhux se jerfa' responsabbiltà Ministru għax sar żball sar darbtej. Grazzi. Din id-darba kienet għar mill-ewwel waħda. Jekk sar żball. Il-ġurnata tajba. Kellimtek kemm darba m'għandix iktar xi nżid. Jiena ħankompli nifoka fuq kif ħantejbu l-livell tal-għajxin tal-pajjiż. Il-Partit Nazzjonalista pajjiż sar jibqgħod jitkellem fuq dik il-linja ta' ħsieb. Aħna Nippreferi l-poplu qed jitkellem fuqha però. Iva ma jimpurtax. Francesco Catania, NetNews.